Din akoma mattini parti tal-programm. Ma nistax niġi għawdex biex nodos u mal-kolli xi dwejra f'moħħi. Żgur li post bħal dwejra m'għandna mkien madwar iżejjer Maltin. Għal din id-dive se nissieħ ma' Brian ħa nara fuq li ma' dive site fi dwejra se joħodni. Brian. Bonġu Emi. Kif inti, Brian? Mhux ħażin. Allura, isma, ġejt biex nagħmel dive. Naħseb id-dwejra, jina ġejmi l-papur taw lex kien id-daċ li jisum daċ xej bil-Grigal. Bil-Grigal illum. Dwejra b'Nazzi, għanna emmek taf inti nistgħu nagħmlu l-inlensi il-Blue Hole. Issa hemm ħafna dives hemmhekk. Hemm ħafna, diversi, però dak li forsi inti għadna m'għamilniex ma' xurxin huwa l-Crocodile Rock, l-iskola. Crocodile Rock. Ovvjament il-Blue Hole hemm minnih l-inlensi hemm minnija Crocodile Rock. Tajjeb, imma ħseb għandna mixja hemmhekk. Vera, hemm mixja, però nistgħu nagħmlu jekk trid toqgħod tinkwieda xejn, naqbdu dajsa minn hemmhekk stess u twassalna direttament fuq l-iskol, fuq il-Crocodile Rock hemmhekk. U dan. Nagħmluha lura lura? Lura ġifier nistgħu niddevjaw bħala drift dive, one way dive, nitilqu minn hemmhekk, imbagħad noħorġu mill-Blue Hole jew mill-Gardens hemmhekk. Sounds like a good plan, idea tajba, jiena inti se nkunu jew? Le, ħajkun hemm David magħna, David huwa. Ħajkun klienta, jiena inti u kien hemm David. David huwa klient Ingliż tajjeb ħafna, instructor ukoll. Forsi naraw xi erba' kutiet. Nisperaw. Tara jdek mela, jiena għandi kollox miegħi. Kum għandi bżon forsi 15 liter. Iva, dak nħod l-oksib jena. Mela ħana lex nagħmel ta' bili 15 intaqgħu miegħi. Iva, niltaqgħu id-dwejra. Ta' u d-dwejra. Mbagħad wara għandna niġu hawnhekk ngħidu kemm tgħix xtrajna ma rajniex. Tajjeb. X'taħseb? Mela. Alright? Immorru. Nara kemm hekk. Tlaqna. Brian, grazzi tal-li ħatni fuq din id-dajf, idea tajba dik tad-dajsa, għax kieku għandek li mixja u għawma biex naslu hemm ġlura, idea brillanti kienet. Brian, naf li id-dwejra hija importanti għalik, però minn wieħed sa 10 għal l-industrija tad-diving, għal prodott turistiku, kemm hija importanti id-dwejra? 10, number 10. Naqbel miegħek 100%. Crocodile Rock, meta morru Crocodile Rock, dejjem nippretendi. U naħseb hekku li naraw iżjed ħut. Nara iżjed ħut Crocodile Rock li nara pereżempju l-Blue Hole u l-Iva. Qabel miegħu ħaġa? Hekk vera. Waħda mir-raġunijiet hija li jkun hemm anqas divers u aħna nkunu hemm minn tal-bidu wkoll. Jinżel grupp ieħor warajna ħajara anqas ħut. U ta' warajhom jerġgħu jaraw anqas ħut. Għax kifet tara xi bdejna naraw il-ħut mhux joqgħod hemmhekk tara ħdaqxejn mill-bogħod, dakha jitlaq, jinżel aktar fil-font, jerġgħu jiġu divers ta' wara, forsi jimħuh hemm aktar mill-bogħod u ta' warajhom jerġgħu ma jaraw xejn. Fejn fil-waqt li fil-Blue Hole u fl-Inlensi huma divers li huma ħafna aktar popolari, divers tilgħinu niżlin, l-ewwel divers forsi jaraw xi ħaġa, t-tieni divers jaraw anqas. U d-divers li jmorru matul il-ġurnata dejjem jibqgħu jaraw anqas anqas u anqas. Għax iħud beżgħat għax jien ukoll nagħti hu attrajna dawk żewġ tinjiċi żbija fl-edin. Kif inżenna mill-ewwel iva, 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 iva. Ġbitha bil-kamera għadu naħra l-bogħod. U wkoll xi dottijiet rajna. Rajna dottijiet żbieħ ukoll, rajna trin żbieħ ukoll. Kien hemm daqsxejn ħut mhux ħażin. Ma wasalniex għall-istat, Brian, tkun postijiet bħal Nafustika, Medes. Ma wasalniex l-istat fejn il-ħut qed jersaq biċin tiegħek. Ikunu żoni protetti, żona marina protetta kif jgħidu l-Attaljani. Ħadma kif suppost. Imħadma kif suppost, ikkontrollata, aħna hawnhekk Malta qatt m'għandniex żoni kontrollati bħal dawn, forsi fil-futur għad ikollna xi ħaġa. Mod partikolari hawnhekk id-dwejra. U ta' minn ngħidu li d-dwejra on paper teżisti il-marin liġi biex niftehmu, so għet ngħid teżisti on paper. On paper teżisti, però. Kif spejkajk li. Eżatt, l-ewwel parti tal-liġi għaddiet f'Awwissu ta' 2010, però t-tieni parti tal-liġi baqgħet għadha qatt ma għaddiet il-parti li jitinvolvi l-infurzar regolamenti. X'tista' taqbad ma tistax taqbad bħala ħut li ma żona għandha tkun protetta eżatt. Eżatt, ikun hemm żoni differenti. Regolamenti u min se jħuħsieb li l-infurzar ta' dawn ir-regolamenti
dik hija partu li għadama wasalni. Għadama wasalni xalija. Dispeċina, għajt vodiri li jenna daqseg biex ikonna xaħġa. U kważi kważi middeja nitkellef u programmi bħalda Brian. Fejn għajt isma morna dal-post, rajna erba kontiet, jow dal-post rajna. Middeja kważi kważi nitkellef. Imma li ġeda mek, forsi l-erba sajjeda li jem. Tal-lokal. Vodiri, u l-oħrajn li ġemeda, bazikament, vodiri xi darba konna dik it-timbru tat-tieni parti u kun wasalna. Però rajna wkoll tliet ċkali sbieħ ma' xurxin kienu. Dak il-bed għandek għajnejk bla tajmin, eh? Konna kontaxxa kienu. Le, qatt ma kont rajtom hemmhekk qabel, però tistana li forsi f'ċerti cracks tara xi ħaġa bħal dawk, allura tfittex tajt tara llum rajna darbora forsi rajt xi ħaġa differenti. Sabiħ ukoll u tajjeb. U joqgħod dak għax-xogħol. Tista' tieħu ritratt bil-kalma, bil-kwiet. U mhux ħejjed. Forsi ħu ta' ma rajniex biċ-ċimbiġ ma dawk ċka ġejna biċ-ċimbiġ vera. U tqajna wkoll, Brian, iksam ġiżirana. Il-Big Salp, Big Salp. Tista' ġiżirana twila. Dak ġenefiex dina. Mill-istess familja u ma ħafna organisms li jnaqdu ma' xurxin mhijiex velenuża. Għandha adhesive cells minn flok li jkunu poisonous cells u dik tiekol il-plankton tgħix fuq il-plankton li jirnexxilhom jiġbru huma bħala body as a whole jiġifieri. Huma individu waħedhom ma jirnexxilhomx jaqbdux jieklu, allura jaqbduh meta jnaqdu jisab dik il-ġirana twila. Il-Crocodile Rock ifittxu ħafna l-għaddasa fodiri jew għax qiegħda l-bot u hekk ma tantx forsi. Hija popolari ma divers li jafu. Popolari ma divers li jafu l-area, ma divers li jafu l-post. Normalment meta jiġu divers baranin, kulħadd jistaqsi biex imur jiddajvi għall-blue hole u l-inland sea li għandhom bħala isem aktar appeal għax anke jekk ma tarax ħut f'dawn il-postijiet jibqgħu sbieħ. Minħabba l-pajsaġġ naturali, l-arkitettura ta' taħt il-baħar. L-arkitettura naturali li wieħed isir. Eżatt. Hawnhekk il-Crocodile Rock għandek drop-off vera sabiħa. Wien għadu għax ixħadu l-Crocodile Rock dina? Għandek dak l-iskol fejn inżilna aħna u għandek speċi l-snout tal-krokodril, jiġifieri u għandek l-iskol x'interaħ minn ċertu għandu. Taħsbu krokodril fil-wiċċ tal-ilma qed jgħum fil-wiċċ tal-ilma. Daqsxejn immaġinazzjoni wkoll. Però dom ħafna affarijiet hekk madwar ukoll biex da mhux biss. Iktar il-qudiem waqaf Brian. U rajna dik l-Ispanja hija sponge dik isa swaba. Aħli li rari di għalija ma kienx waħda xi. Dik rari dik fil-fatt, naf dik hawnhekk dik tal-Crocodile Rock hemm oħra Double Arches fin-nord ta' Għawdex, naħata fuq ta' Għawdex, u hemm oħra rib l-Imperial Eagle. Dik hija Axinella polypoides li sem tagħha bil-Latin, Axinella polypoides. Ma tantx naraw minnu huma tip ta' sponges rari ħafna. Bis-swaba differenti ħerġin sabiħ ħafna, sabiħ ħafna. Kbira, kien mhux ħażin dik. Ejva, ejva. Rajna u koll waqaft u għal-bidu għed xin taqba, xin t-wissan. U kienem dak il-babbu xo? Dak u koll u rari, dak ma tanċ tarmen. U battu jen id-deqem mis-saffariet taħt l-ilma, pero battu għax inkella inti ma konċ ħat n-duna xinu. Vera, ma konċ. Dak jissajjaħ bl-Inglis jgħidu l hairy trumpet. Għax kif jgħajt ismu, għandu dak jisu xar, hairy mixxell. U taħsbu parti mill-blat, tibqa' dejja u ħaxixa u ma tindunax, tibqa' sejjer. Però dak ġej mill-familja ta' Tritons, mill-familja ta' Triton shells, u bil-Latin hija Cimatium partenopeum. Dak huwa shell rari wkoll u diffiċli biex taraħ. Jiġifieri għalkemm forsi mhux daqshekk rari. Rari biex issibu biex taraħ, għax kif qegħdin ngħidu tista' tibqa' għaddejt għaddim u qudiem ma tindunax ma tinnotax. Kontx taraħ, speċi minn kun bil-kamera, ġib ġejjem nagħmel tħallas minn ġo moneter, tkun qed tara minn ġo moneter żgħir u ħafna affarijiet jgħaddu minn quddiemi u naqbishom ma narhom. Imnalhom kemm xi ħadd bħalek għajnejh seqel taħt l-ilma li tarhom għax ikella vera assolutament nagħmel dive u tgħid x'rajt, ngħid ma rajt xejn. Ma kibu kim Brian, għal-Brian. Taħta t-tajf, u korba sanna lejni. Daħta t-lajna minn Coral Gardens, kolla t-tajf, u korba mill-bu. Muxid,
Rajta taqxie twira din id-dajv, jom x-konsilja ma namena, ma ħadnija bil-mod ukoll, ma għadnix niġru, jiġifieri mxejna bil-mod, waqafna diversi postijiet biex naraw jew dak il-babbuxu, jew inkella dik l-sponġ, biex naraw ħaġa, biex naraw dawk ix-xkali, l-Spanish lobsters. Aktar ma diqa f'imbagħad tul id-dajv, ħadnija bil-mod ukoll. U flok għajna sejrin lan il-Blue Hole ħriġna mill-Coral Gardens kif għettajtin. Bħġena Coral Garden int għajna ma dawk il-jellyfish. Dikija. Sailor. By the Wind Sailor. By the Wind Sailor. Il-Valella Valella. Valella Valella. Fil-fat, dik hija jellyfish. Jellyfish ma miex wada. Le, hija harmless, hija harmless. Użar, forsi fihom twin chase. Fil-fat, hija dik magħmula wkoll minn ħafna organisms differenti. Li ma xurxin jifformaw jisu dik il-sailing boat najdu lek u kolla jgħodu taħta jizomu maħħa kol. U dis-sena u għabel il-sajf. Dik timxi ma l-kurrent. Ma għabel il-sajf li dis-sena kienem invazjoni taħħa. Kemmi Dwejra. Iva, iva. U kolmi xlendi, kienem jgħakur. Kienu ħafna minna din is-sena. U taħ timxi ma l-kurrent. Kellu bżon kolla dit tip ta' ġerifi xe mux loħra. Il-Medusa, din ma ta' għamil lekxie. Ma ta' għamil lekxie. Għalja tip tip għawnek, għalmenu għed to the dive, ugur. Ibrahim, jena nir-ingrazzjak, ħappieċi nġim miħan, tal-dajem, jena għadbaqana xie dajf zoħran nina u dex, nġim minnom miħan. Mwen kollok ovvjament xie ideja fejn nistan iffinja u xie ideja u xie ħagġa ġdida, l-ugħajna f-parizjon, da' l-eżempju. Xie post ġdid, xie animali, xie. Differenti, dak dajem nil-taqo maħħom. U għalek s-sabi, għal kem t-mur fl-istess postijiet, dajem tara differenti. Eżat, eżat. Nir-ingrazzjak ħafna. Thank you. Okay, Amy, welcome.